Għada li ma tkunx taf bija forsi, inti għaw taħt ikun hemm ġermen l-instructions. U jkun għaw mazz tal-kart. Jafek, mela dik il-problema. U jkollok, mela, u jkollok magic wand, għarri na xirik soħrodda biex ma naħroġiċ. Di, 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 għara l-magic wand. Issa, naraw l dawn il-kart tal-lob u ma kolla differenti, ma nafx nistawx narawhom li ma kolla differenti. U veru, l-kamera tjorri jomna li ma kolla differenti, il-karti, all right? Il-karti għanzi nistaw inħawdu ftit. All right, issi inti ħadd miskarta fuq wara. Nista' missa bil-maqbaketta maġika, għalhekk tgħid il-maqbaketta maġika. Missi waħda trid inti. Dik, dik, żgur dik. Dik, dik. All right, missej dik inti. Mela dik taf x'inhi? Le ma nafx. Ara x'inhi l-karta? Issa naf. Takar x'inhi? Nuruha lill-kameras, all right, il-karta u qed hemmhekk. Malta kollha taf eventwalment. Ħa nipprova nara nsibix dik il-karta, all right, ħa nara nsibix dal-mazz. Namillom wahdek u suppost, le bil-mod, bil-mod, suppost il-karta titla fuq ħana li nexxiri x'nara. Ek, impoġġi wahdek. Issa inti ara tarax il-karta tiegħek. Le mhux narak naqbdek, naqbdek żgur. Ara tarax tiftakar x'in il-karta tiegħek. Ma ngħidlekx le. Suppost ħampoġġi disa karti jew jien u l-karta tiegħek ħa tkun suppost waħda minnhom. Le tedirix għalissa l-karta. Le mhux tanajdek. All right. Ħamsa, kemm fatħat għamil? Disa ħanamil, disa ħandubu naqra, ek, għandek oħra, em. Da ma t-statwal, eh, forsi na għatman, għax dilu ba. Għanna raġi xiri xin daħħal emmek, di u koll. Tajjeb wis, u di emmek, tajjeb wis. Niprofaw, mux qed naqra komdu għaw. Insomma, mela, il-karta tijek, edha, fos dawn il-karta tijek. Le. Le? Oh, senna ħani dak x'namlu, għara, għax il-bicċa xogħlija li metlik xina li dawna biex issib il-karta tiegħek, il-karta tiegħek qiegħda fuq il-ponta tal-sienek fil-fatt. U x'hekk, senna ħani rranġa din, għax mhux qiegħda tajba din. Kara hemm. U jekk indawruha din, għedlek li qiegħda fuq il-ponta tal-sienek, naraw xi hemm hemm wara, hemm xi stampa. Għandu karta bħal u seba denar, il-veru. Għajtu għabħali, uffi! Pero! Pero! Fadal! Illi, zgur, il-karta tijek issa għek fittix għammek, jint. Għarat fittix għammek, ma s-sebiċ, fittix naqra għammek. Nar, bċeċ. Taf ta' kax kħed il-karta tijek? Seba. Dek disa karti għal, kumplament għedin għammek u l-karta tijek miex. Seba, pero, jek id-daħħal idejk fil-but, ta' ġrek, mux dak, ta' ġogwa naħseb. U għed minn, ġogwa, ma nafx, u għed minn, minn naf. Signori! Ciao, Vanni Pule! Mamma mia! Għadda ma t-tajnirna dil-kartessa li ħanamlu għattawla l-kantuniera, eh? All right? Tista' inti tiġbida naqra dik il-karta l-kumplament iġbida, iġbida hekk, diħan poġġi hemmhekk. Moħħi, il-karta ħan qattawha biċċiet. Ħan qattawha biċċiet żgħar kemm jista' jkun u ximkien għandi ħana għandix bicċa tissu, tissu. Sa' għamri dilla sneezing paper. Jena dilla tissu paper. Yes, yes, tissu paper, it's a tissu paper. Illum mux ħagħa sabiħa li ta' semma insomma, mela, il-ngeżru għanamlu isu lembu, ta' minpoġu l-bicċi temmek. All right, impoġu għom. Nibda kif tara xi ħaġa qed issirek. Għandek il-karta hemmhekk, naqbdu stenna ftita, naqbdu l-karta hemmhekk u naqbdu biċċa għandna għandix lajte. Għadu zaw il-nar u koll. Iġibin. Bandix wahda ija. Ġara. Sparixxa koll, mhux apparentament. Però jiena hawnhekk għandi portafol fil-but. Dal-portafol inżomm. Oh no. Bin-nar ġejlu. U ejja! Kollox bin-nar. U jekk niftaħ iż-żieb hemm ġew. Hemm ġew hemm karta mitwija, oħra ġew naqra intek ma jportax mhux ħammisa jien u mbagħad nissatanizzaw. Tista' toħra ġew le. Nipprova. All right, il-karta mitwija, iftaħħa. Ejja l-istess karta u nsibu. Signori, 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 Vanni Pule, che bravo! Poi ci dà un bel posto.